Wara li s-sena li għaddiet infetħet l-ewwel fażi tal-Park ta' Witinċita b'20,000 metru kwadru ta' spazju pubbliku, issa beda x-xogħol fuq it-tieni fażi tal-proġett biex jiġu riġenerati 7,000 metru kwadru oħra ta' art f'dan il-wied pittoresk fiċ-ċentru tal-pajjiż. Ix-xogħlijiet li qed isiru minn Ambjent Malta b'investiment ta' madwar €1,400,000 se jitrasformaw art li kienet mitluqa fi spazju miftuħ u aċċessibbli għall-familji filwaqt li tħares il-karattru naturali u rurali tal-wied. Ix-xogħlijiet jinkludu tisbieħ tal-pajsaġġ, sistemi ġodda ta' tisqija, titjib fil-modijiet tal-mixi, faċilitajiet rikreattivi u aktar miżuri biex il-post ikun aktar sigur u aċċessibbli. Herman Gallia, direttur ġenerali ta' Ambjent Malta, spjega li l-proġett jinkludi tħawil ta' mijiet ta' siġar u arbuxelli indiġeni, fosthom il-ballut, iż-żnuber u l-ħarrub, flimkien ma' pjanti mediterrani adattati għall-klima Maltija. Fl-istess ħin qed tingħata importanza partikolari lill-biodiversità bil-ħolqien ta' ambjenti li jipprovdu kemm lill-pollinaturi, l-asafar u l-insetti fost oħrajn. Xogħlijiet bħalissa jinkonsistu f'numru ta' siġar u arbuxell li tħawilna u anki ħitan ta' sejjeħ, faċilitajiet għall-logħob tat-tfal u anki f'postijiet ta' rekreazzjoni. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet kif Witinċita jinbidel fi spazju ambjentali essensiv u aċċessibbli u tennet l-impenn tal-Gvern li jkompli joħloq aktar postijiet fejn il-familji jistgħu għattaw il-ħin flimkien. Il-proġett huwa parti minn pjanusa li għandu jwassal biex Witinċita jinbidel f'park naturali ta' aktar minn 90,000 metru kwadru. Meta jitlesta l-master plan kollu, Witinċita mistenni jkun wieħed mill-akbar spazji pubbliċi ambjentali fil-pajjiż, maħsub biex joffri aktar spazji miftuħa għall-komunità u għall-ġenerazzjonijiet futuri.